Bonġu l-għodwa tajba mill-ġdid, 8:15 il-minuta, l-għodwa tajba lilkom, bonġu f'edizzjoni oħra ta' TVAM, ġimgħa li mistennija tkun xi ftit jew karatterizzata minn maltemp, s'issa temp hemm barra ma jidhirx daqstant ir-riħ żgur għaliex il-baħar fil-port. Ix-xemx ma tidirx hemm. Ix-xemx ma tidirx imsaħħab naħseb ġej xi tilja sħab minn naħa t'isfel ta' Malta. It-8:16 il-minuta propju issa ser nitkellmu dwar il-logħob f'pajjiżna, il-logħob tal-azzart jew nkella il-logħob li jsir f'numru ta' ħwienet differenti li jew fil-lokalitajiet tagħna u anke bbażi tal-fatt li fl-2017 kienet ħarġa statistika li juriet illi f'pajjiżna il-logħob qed jiżdied u mhux qiegħed jiżdied abbażi ta' komunità li qed tikber aktar imma qed jiżdied fost il-Maltin u anke wkoll dawk tetajiet iżgħar illi qegħdin jaraw il-logħob bħala xi ħaġa ta' divertiment bħala alternattiva ta' divertiment u allura jirrikorru għall-logħob. Magħna lil-Kejn sajt sabiex miegħu nitkellmu dwar dan is-suġġett u anke kif forsi wieħed qiegħed iħares lejn dawn is-sitwazzjonijiet u anke għaliex mill-2017 law kien hemm bidliet ukoll, jiġifieri wieħed jifhem li għaddew sentejn u allura d-dinamiċi kważi f'realtijiet bħal dawn jinbidlu fl-aħħa ta' berqa. L-għodwa tajba Kejn. L-għodwa tajba Kejn. L-għodwa tajba u nsellmilkom. Sawa qed Quintin wara l-istatistika li ħarġet l-Awtorità Maltija għall-logħob fis-sena 2000 għas-sena 2017 ħareġ li kien hemm prevalenza ta' konsum ta' logħob bi flus, mhux vizzju, ħalli nkunu ċari, ta' konsum ta' logħob bi flus fost persuni bejn 18-il sena u l-35 sena. Kien hemm prevalenza wkoll fuq senior citizens minn 45 sena il fuq. Dawn iż-żidiet hija normalità fejn jidħol il-logħob, il-konsum tal-logħob għaliex. Għaliex bl-avvanzi tat-teknoloġija illum il-ġurnata persuna hija aktar aċċessibbli għad-dinja tal-logħob. Tista' tilab f'land-based gaming parlors li huma casinos u ħwienet tal-logħob, tista' tilab mill-kumdità tas-sufan tad-dar tagħha fuq l-online biex niftiehmu, allura l-aċċessibilità id-dinja tal-logħob twesset aktar. Bħala vizzju tal-logħob minn dik l-istatistika ħareġ il-figura tal-1% sa 2% li jirrapportaw vizzju tal-logħob. Għandek 1800 persuna qisu sa 2900 persuna f'dak ix-xenarju qed nitkellmu. Il-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli fil-jiem li ġejjin se tkun qed tħabbar riżultati ta' riċerka li għamlet bħala fondazzjoni. Fejn din id-darba mhux se nkunu qegħdin niffokaw fuq il-konsum tal-logħob bi flus, imma se nkunu qegħdin niffokaw aktar fuq il-vizzju tal-logħob fost il-Maltin u l-Awċin. Permezz ta' din ir-riċerka se nkunu qegħdin insaħħu aktar il-lenti soċjali fejn permezz ta' din ir-riċerka nkunu qegħdin anke aħna bħala fondazzjoni insaħħu l-għajnuna soċjali tagħna. Issa Kejn hemm żieda partikolari f'etajiet daqsxejn żgħar. Tinkwetak din il-ħaġa? Ara, in-numri li ħarġu mill-istatistika, n-numri uffiċjali fi sfond legali biex nitkellmu huma numri li jimxu mal-medja Ewropea, mhumiex numri allarmanti. Imma llum ma nistgħux nitkellmu biss fuq logħob tal-azzart bl-Ingliż gambling, imma rridu wkoll nitkellmu fuq dak li bl-Ingliż qegħdin insejħulu gaming. Aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra li persuna tmur tilab kemm logħob tal-azzart u kemm dan il-famuż gaming fil-kumdità tad-djar tan-nies, sakemm li l-persuna iżżomm timxi mal-linja tal-kontroll. Mela fejn għandna l-logħob tal-azzart, persuna għandha timxi mal-linja tal-kontroll finanzjarja wkoll ta' ħin. Fejn jidħol gaming, speċjalment fit-tfal tagħna, fit-tfal taħt 18-il sena, aħna bħala fondazzjoni nersqu daqsxejn lejn il-ġenituri u niftħulhom għajnejhom biex iżommu daqsxejn linja ta' kontroll ta' ħin fuq it-tfal tagħhom. Meta nitkellmu gaming, il-logħob diġitali biex nitkellmu. Ekku, biex dan il-logħob ma jsirx priorità numru wieħed fost it-tfal tagħna, priorità f'liema sens li l-logħob jibda jieħu post il-homework,
ix-xogħol tal-iskola, il-ħajja soċjali tat-tfal tagħna, il-hobbies tagħhom, l-sports, l-alternattivi kollha. Jiġifieri rridu nżommu daqsxejn għajnejna miftuħin. Kejn, l-ewwel għadd meta bdejt tispjega l-istatistika u dawn ix-xejriet ta' żidiet, inti enfatizzajt nies illi jilagħbu ġifieri x-xejriet tal-logħob, iż-żidiet fl-ammont forsi ta' nies illi jilagħbu u anke xi jilagħbu. Però kont ċar li ma jfissirx li dawn għandhom vizzju. Kif tidentifika li int wasalt f'każ li f'sitwazzjoni li int għandek vizzju? Għaliex hemm min jgħidlek isma' jiena ġil-weekend u nħobb nilgħab fuq xi żewġ partiti jew naqbad jew nixxi biljett pereżempju jew irrispett jew nidħol f'xi wieħed minn dal-ħwienet. U hemm min jgħidlek ma noqgħodx ma mmurx nilgħab xi ħaġa, dak vizzju? Ara, jekk inti nerġa' nirrepeti timxi mal-linja tal-kontroll finanzjarja tiegħek issa rid niċċara hawnhekk. Il-linja tal-kontroll tiegħi hija differenti minn tiegħek. Il-pagi s-sitwazzjonijiet finanzjarji huma differenti għal kull persuna. Huwa suġġett soġġettiv kif ngħidu. Mela jekk jiena mort fil-weekend u niflaħ inqatta' satejn f'każino u nonfoq 50 euro, jiena kuntent, labtom, erbaħt, tlift, ma mxejt mal-linja tal-kontroll tiegħi. Normalment xiġri fejn il-linja tal-kontroll ta' ħin u ta' flus tibda tinqabeż bil-mod il-mod. Ma jfissirx li persuna taqa' fil-vizzju ta' ma rridux niġġeneralizzaw, imma normalment il-persuna tibda tagħti lok għal vizzju kompulsiv li tibda tagħti aktar importanza ftit għall-lob. Sfortunatament il-vizzju kompulsiv jgħal vizzju patoloġiku mbagħad. Fejn il-persuna l-unika attività ta' pjaċir tispiċċa l-lob. La it-tfal tagħha, la x-xogħol tagħha ma jibda jtija sodisfazzjon, la il-hobbies tagħha, jiġifieri din from day one kif tqum filgħodu u torqod fil-għaxija taħseb biss fuq il-lob fejn hemmhekk il-persuna jkollha bżonn l-għajnuna u l-għajnuna qiegħda hemmhekk. Issa tara differenza, inti semmejt il-kazino, tara differenza bejn il-kazino u l-ħwienet li insibu fil-lokal. L-argument tiegħi huwa l-ħanut huwa aktar aċċessibbli, allora dak li jkun forsi jekk jissoltu jilab darba fil-ġimgħa, issa jibda jilab darba tlieta fil-ġimgħa. Ara, bħala aċċessibilità m'hemmx differenza, ġifieri persuna tista' tmur tilab f'ħanut tal-lob partikolari fir-raħal tagħha bl-istess mod kif tista' tmur tilab fil-kazino partikolari tax-xelta tagħha. Ġifieri bħala aċċessibilità ma narax differenzi. Nirrepeti li persuna għandha dejjem timxi mal-kontroll ta' ħin ta' kemm tqatta f'dawn il-ħwienet. Ġifieri jekk jiena niflaħ inqatta satejn fil-ġimgħa, nipprova wara kollox imbagħad it's-all up to the will of the person. Però din iż-żieda għall-inqas mill-ispjega tiegħek hija qed tikkontribwixxi għal din iż-żieda l-aċċessibilità, ġifieri jekk hux permezz ta' mobile, jekk hux permezz ta' website, dawn il-ħwienet. Ġifieri hemm bżonn li nikkontrollaw iktar jew inkella maħniex qegħdin fi stati mwieri li wieħed għandu daqstant jinkwieta. Le, persuna dejjem għandha tkun responsabbli. Persuna dejjem għandha timxi mal-linja tal-kontroll. Mhux biss fil-vizzju tal-lob, imma f'kwalunkwe ħaġa li aħna nagħmlu matul il-ħajja tagħna. Jekk naqbżu l-linja tal-kontroll fl-ikel, jekk naqbżu l-linja tal-kontroll fil-shopping tagħna, hemmhekk sfortunatament jibdew jitlu daqsxejn ta' problemi, ġifieri mhux fil-dinja tal-lob biss, imma fil-ħajja ġenerali persuna għandha tkun responsabbli u timxi mal-linja tal-kontroll tagħha. Min qiegħed friskju li jew possibilità li għandu vizzju, jew familjari jew ħbieb li għandhom dubju fuq dak jew dik jew l-oħra, kif għandhom jirreaġixxu? Ġifieri għandhom jgħinu b'xi mod u bliema mod, jew ħajkun qed jindaħlu. Fimtex da probabbilment hekk ħadd mur tajt il xi ħadd isma' aħna dok għall-għajnuna jaf jirreaġixxi ċertu resistenza. Ekku, bħal f'kwalunkwe ħaġa il-komunikazzjoni hija ċavetta. Li persuna tħossa li għandha problema li qed tqatta ammonti kbar ta' ħin jew qed tonfoq aktar milli jmissa għandha titkellem mal-persuni ta' madwar. Normalment dan ma jiġrix. Aħna bħala fondazzjoni dejjem nisqu li l-persuna għandha
tuża s-sapport tal-familja tagħha, ma tiddejjaqx titkellem dan is-suġġett m'għadux tebu għas-soċjetà tagħna u l-għajnuna qiegħda hemmhekk. Meta l-persuna taċċetta li għandha bżonn l-għajnuna u taċċetta li għandha problema, hemmhekk il-fondazzjoni tagħna, mhux il-fondazzjoni tagħna biss ta' toffri l-għajnuna, aħna għandna s-servizz tal-1777. Inħeġġeġ lil persuni hemm barra biex jekk iħossu li għandhom problema tal-vizzju tal-lob, iċemplu fuq dan il-numru. Ġifri jista' jgħid il-każ kien li inti ma tħoss li qiegħed fi problema? Iva, normalment jekk jiġri pereżempju inti qed qatta ħafna ħin, qed tonfoq ħafna flus milli missek u tidħol isu ġo dinja ta' normalità għalik. Meta dak ma jkunx il-każ. Inti jkollok bżonn l-għajnuna. M'hemmx mistħija fuq dawn l-affarijiet, il-fondazzjoni tmexxi servizzi f'konfidenzjalità assoluta u f'anonimità. Barra mill-fondazzjoni nixtieq ukoll insemmi s-servizz tal-Gamblers Anonymous, tal-Caritas, immexxija mill-kollega nsellimlu minna u ħabib tiegħi Joe Ketkuti, id-direttur tal-Gamblers Anonymous, daw jintaqgħu kull nhar ta' tnejn fit-tieni solar tal-Kurja, jekk minn sejjer żbaljat, fejn jintaqgħu bħala grupp u jesprimu s-sentimenti tagħhom bħala grupp u jirċievu l-għajnuna wkoll. U nsellem lil dawn in-nies li jagħtu l-għajnuna. Kejn, x'inhuma l-pariri tiegħek għal dawk in-nies li sfortunatament qed ibqgħu minn dan il-vizzju? Iva, kif diġà repetejt, aċċetta li għandek problema, fittex is-sosten tal-familja u bil-mod il-mod ibda fittex l-għajnuna. Mhux l-għajnuna tas-servizzi tagħna bħala fondazzjoni biss, imma anke għajnuna privata. Kien, grazzi ħafna l-Komissjoni Dolodu, tajba lilek, naraw ftit x'inhi s-sitwazzjoni ta' traffiku, hemm barra bħalissa kif kważi daqqu it-8.